Il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-MCESD, laħaq biex kull sena jiġi diskuss il-ġid tal-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. L-ewwel laqgħa dedikata għal dan is-suġġett tant importanti se ssir f'Novembru li ġej. Waqt laqgħa oħra tal-Kunsill, l-imsieħba soċjali ġew informati dwar proposti ewlenin għal futur tas-servizzi tas-saħħa fiżika u mentali f'Malta u Għawdex u kien hawn li saret it-talba d-diskussjoni annwali mis-Segretarju Parlamentari Andy Ellul li spjega li l-inizjattivi l-bidu ta' xi ħaġa akbar għax jemmen li hemm bżonn aktar għarfien u anke kampanja informattiva bħala prevenzjoni. L-inizjattiva mistennija tkompli ssaħħaħ il-ġid tal-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol u tgħin fil-kisba ta' ambjent aktar seren. Is-Segretarju Parlamentari saħaq li ma tistax issir diskussjoni dwar produttività kemm il-darba l-ħaddiem fuq il-post tax-xogħol ma jaħdimx fi tranquillità. Tlabt lill-imsieħba soċjali biex ix-xahar li ġej it-tema tal-MCSD tkun is-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol. It-talba intlaqat, anzi kien hemm talba oħra biex din issir kull sena u allura nħares il-qudiem biex f'Novembru li ġej flimkien mal-imsieħba soċjali niddiskutu din it-tema tant importanti ġifieri is-saħħa tal-ħaddiema tagħna, is-saħħa mentali tal-ħaddiema tagħna fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-Ministru għas-Saħħa Ġo Etienne Bela li wkoll indirizza l-laqgħa tal-MCESD tkellem dwar in-numru ta' inizjattivi u proġetti li qed isiru biex tkompli l-ħidma favur is-saħħa tal-Maltin u l-Awċin. Semma fosthom il-proġett tal-emerġenza li se jara tkabbir u t-titjib tad-Dipartiment l-Isptar Mater Dei, il-proġett tal-bini mill-ġdid tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kif ukoll ir-riforma fis-settur tas-saħħa mentali. Din il-laqgħa ma' l-imsieħba soċjali għalija kienet importanti immens. Aħna iddiskutejna il-viżjoni tal-Ministeru għas-saħħa għall-futur tas-saħħa f'pajjiżna, ħadna il-feedback u naċċerta lill-kollegi li ddiskutejna magħhom hawnhekk li ħanikkonsidraw dan il-feedback tagħhom.